Inselmilkom. Illum l-4 ta' Marzu nilqakom għal-Qudiesa u t-talba ta' Rużarju immexxija minn Dun Albert Boħaġar li din is-sena se jagħlaq 29 sena s-saċerdot. Fil-Qudiesa tal-lum nitolbu b'mod speċjali għall-vittmi kollha tal-pandemija u anke għall-paċi fl-Ukrajna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Il-mulej kompli jistedinna għall-indima u s-soba taħtijietna. Jew nilqgħu dan il-kliem ta' Randan, dan il-messaġġ li l-Knisja tagħtina ta' kull sena. Nibdew din il-Qudiesa billi narfu ħtijietna u nitolbu lil Alla jaħfrilna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni bħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu lill-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Tieba u ħniena mulej ħares lejn il-qima tal-poplu tiegħek. Biex aħna li qegħdin nrażnu l-ġisem u niċċaħdu fil-ħtiġijiet tiegħu, inqawwu lir-ruħ tagħna bil-frott tal-imejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. F'dak iż-żmien il-kelma tal-mulej waslet lil Ġona u qallu: Qum, mur f'Ninwe, il-belt il-kbira u x'għandrilha li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Ninwe kif qallu l-mulej. Issa Ninwe kienet belt kbira l-aħħar, trid 3 ijiem biex timxiha. Ġona, kif daħal il-belt, beda ġurnata mixi, ixandar u jgħid: 40 jum ieħor u Ninwe issir ħerba. In-nies ta' Ninwe emnu f'Alla, nedew sawma u libsu xkejjer, mill-kbir saż-żgħir. L-aħbar waslet għand is-sultan ta' Ninwe u qam minn fuq it-tron tiegħu, neħħa minn fuq il-mantell tiegħu, inkesa bix-xkora u ntasab fuq l-irmiet. U ħarġu jxandru jgħidu f'Ninwe, b'digriet tas-sultan u tal-gbarat tiegħu, la nies, la annimali, la bejjem u lanqas merħliet ħadd m'għandu jduq xejn u la jiraw u lanqas jixorbu ilma u jinksew bix-xkejjer, kemm il-bnedmin u kemm l-annimali jgħajtu b'qawwa lejn Alla u kull wieħed jerġa' lura minn triqtu l-ħażina u mill-ħsara li għamel bdeħ. Min jaf jekk Alla jibdilux u jisobbiex bih u jdur mill-korla mixawla tiegħu u aħna ma nintilfux. U Alla ra x'għamlu, kif reġgħu lura minn triqthom il-ħażina u Alla reġa' bdielu mid-deni li qal li kien se jagħmlilhom u ma għamlux. Il-kelma tal-mulej. Tifħir li nroddu ħaj lill-Alla.
Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien qalb maqsuma u sobina madwar biex u Alla. Qalb maqsuma u sobina madwar biex u Alla. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Qalb maqsuma u sobina madwar biex u Alla. Oħloq fija qalb safja u Alla, u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek, neħħix minn l-spirtu qaddis tiegħek. Flimkien, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix u Alla. Għax lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju, nofrilek il-vittmi maħruqa u ma tilħaqhomx. Is-sagrifiċċju tiegħi u Alla u l-qalb nidma. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix u Alla. Flimkien, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix u Alla. Irġgħu duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-mulej, għax jien twajjeb u ħanin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Meta l-folla tan-nies żdiedet, Ġesu qabad u qal: nisel ħażin huwa dan in-nisel irid sinjal. Imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief is-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Ninwe, hekk isir bin il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum il-ħaq is-sultana ta' nofsinhar qatt tqum man-nies ta' dan in-nisel u tikkundannahom għax jiġiet mitruf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. Waraw li hawn min aqwa minn Salamun. F'jum il-ħaq in-nies ta' Ninwe tqumu ma' dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona. U waraw li hawnhekk hawn min aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġesu għandu kelma jibsa għan-nies ta' żmienu u jwiddibhom ċerta qawwa. Nisel ħażin jgħidilhom, nisel illi jrid sinjal. Kien hemm mumenti fejn Ġesu għamel sinjali u spiss ukoll kien jgħid lid-dixxipli biex jarfu dawn is-sinjali. Jekk niftakru fit-tiġ ta' Kana, l-Evanġelista San Ġwan jgħidilna kien l-ewwel sinjal li għamel u d-dixxipli jemmnu fih. Ġesu mid-dixxipli tiegħu u minn dawk li jimxu warajh jistenna din il-fidi fih. Xi ħaġa li ma rajix fin-nies li kien qiegħed ikellem, għaraf l-intenzjoni tagħhom li huma mhux kienu lesti li jisimgħu kliemu, ma kinux lesti biex jimxu warajh biex jemmnu fih, kif għandu jagħmel dixxiplu veru. Imma minn Ġesu kienu tfittxu xi ħaġa oħra. Ridu jaqtaw il-kurżità tagħhom. Ridu sensazzjonaliżmu. Ħa naraw x'kapaċi jagħmel dan il-bniedem, x'qawwa għandu. Dik kienet l-intenzjoni u dik hija ċ-ċanfira li Ġesu ta' lil dawn in-nies li mhux fittxewh għax jemmnu fih, għax għarfu minnu, imma jfittxu li se jieħdu xi ħaġa minn għandu, li jkunu jagħtihom xi ħaġa ta' sensazzjoni biex jaqtawhom il-kurżità. U jiena nagħmel mistoqsija li jiena qed nirriflettu ftit f'dan mument, aħna x'infittxu minn Ġesu fil-ħajja tagħna? Soluzzjonijiet ta' malajr? Nippretendu li jagħmel magħna il-mirakli? U mirakli ta' malajr ħalli jeħlisna mid-tbatija li ewlek li nkunu fih għax inkunu skomdi? Jew aħna bħala dixxipli ta' Ġesu għandu jinteressana eżżed illi
l-mulej nimxu warajh, li nħobbuh, li naqduh u li nafdaw fih. Imbagħad jagħtina hu dak li taġi għalina kemm għandna din id-dispożizzjoni fil-ħajja tagħna. Ġesu jikkundanna l-qalb ibsa tagħhom u l-persistenza fil-ħażen tagħhom. Ma rax fihom Ġesu dawn in-nies xewqa li jikkonvertu verament għal predikazzjoni ta' Ġona in-nies ta' Ninwe bidlu qalbhom, ikkonvertew. Kuntrast kbir ma' dan il-mument li Ġesu qed jara fin-nies ta' qudiemu. Alla jifhem li aħna midinbin, jifhem li aħna nonqsu, jifhem li aħna nisbaljaw. Ġesu li jrid minna huwa li aħna nindmu meħtijiet tagħna. Ma jippretendix li aħna ma nisbaljawx, imma li nindmu. Għal bniedma u sobina Alla ma jwarrabix rajna. Fis-san responsorjali l-gost Alla huwa li jilqana għandu, li jiġbidna lejh, li ma jintilfux. Niftakru f'dak il-vers insibu fl-Iskrittura li Alla ma jridx il-mewt tal-midneb iżda li jindem u jgħix. Dan il-ħsieb tagħna u r-riflessjoni tagħna llum fuq il-kelma t'Alla nresqu quddiem il-mulej it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja biex qatt ma tieqaf tikkonverti għall-Evanġelju li twassal il-messaġġ ta' salvazzjoni l-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-mexxejja politiċi fid-dinja kollha biex joħossu l-bżonn li jwarbu kull tentazzjoni ta' qawwa u gburija u jikkonvertu bl-għajnuna tal-kelma ta' Alla li għandha tmexxi l-għażliet tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall poplu fl-Ukrajna għad-tbatija li qed iġarbu dawn in-nies. Nitolbu l-mulej jagħtihom dak li jeħtieġu verament f'din is-sitwazzjoni qibsa u diffiċli tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għall-poplu Malti biex b'ferħ jilqa' l-qdusija tiegħu il-Papa. Inħejju ruħna għal dan il-bniedem illi ġej biex jagħtina esperjenza tal-ħnina u l-imħabba t'Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li qegħdin ibatu, għal morda, għal dawk li jgħixu waħedhom, għal dawk li jieħdu ħsieb nies li għaddejjin mid-tbatija biex il-mulej jieqaf ma' dan il-ġid kollu li qed isir minn tant nies. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-mejtin tagħna, għal dawk li tilfu ħajjithom f'dan iż-żmien ta' pandemija u oħrajn, dawk li tilfu ħajjithom minħabba xi disgrazzja. Tolbu l-mulej jilqa' lil dawn ħutna fis-saltna tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' mulej Alla tagħna dawn it-talbiet li aħna ressaqna quddiemek f'isem ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jien għal-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja tar-ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mill-frott li inti tajtna mulej aħna ġibna dawn l-offerti biex nikkonsagrawhom lill-ismek. Bħalma inti tibdilhom għalina f'sagrament, hekk ukoll għamel li jkunu għalina ta' fejqana għal dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inroddulek ħajr. Int tas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih jinfittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li għaddi, hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana intu Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha u daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikull li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem idnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim u nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek
waqt jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li ma mistidna l-ikla tal-ħaruf mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żdejt kelma waħda u ruħi tkun fejqa. Il-ġisem ta' Kristu għarisni għal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Int qatt ma tieqaf titmana o Alla, bil-kelma u bis-sagramenti tiegħek. Għamel nitolbuk li dan l-ikel qaddis li tatina iġibilna l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Qabel intemmu l-qudiesa tal-lum fid-dawl tal-gwerra għaddejja bħalissa fil-vant tal-Ewropa, min jixtieq jagħti donazzjoni biex jgħin lill-poplu Ukren jista' jagħmel kuntatt ma' Caritas Malta fuq 22-199-000 mit-2 sal-ġimgħa fil-ħinijiet tal-uffiċċju, jew inkella jżur il-website caritasmalta.org. Min jixtieq jilqa' u jagħti kenn lil migrant refuġġjat
jista' jagħmel kuntatt mal-Kummissjoni Migranti permezz tal-website migrants.mt. Grazzi tal-li naqadtu magħna l dan il-mument ta' talb. Tistgħu issegwu t-talba ta' Rużarju fuq knisja.mt u newsbook.com.mt. Fis-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlessejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, uri ngħid li jomna għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, eħlissna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erba kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-misteru tad-batija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq il-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier, l-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, uri l-inti jomna għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erba kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tieni misteru tad-batija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina, rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubitna, aħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erruħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tielet misterju ta' tbatija meta Sidna Ġesu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina, rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubitna, aħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erruħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.
Konsidraw u nikkontemplaw ir-raba misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien imobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dumietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik isma talbtana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-ruħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Konsidraw li kontemplaw l-aħħar misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dumietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tamatana, slim għalik. Lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku nolfu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġi Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifihom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbebit. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Om Alla. Biex ikun jistoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni kunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha.
Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Marti, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repitilna il-fidwa tiegħek, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqadsa tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għall-kbira Omm Alla Marija Santisma, imbierek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.